Jgħid, u nispiċċaw bid-dar tan-nanna, u ġvera. Fidej. Jgħidu kien hawn raġel jgħixu ftit bibien il-fuq minn tal-gazzetta, il-bisu fin ix-xommu jfuq mill-bot, miex jżomm il-martu la branzetta. Imbat l-istorja intasit, in-nies ħasbet li kien miet, u tgħidx kemm ivvinta qlajiet fuq u tgħidx kemm naħaq l-arċipliet biex jinħafru l widnu biet u organizza ġabra żgħira għal ruħ. Jidħol fakkarni minnet il-mara kollox sew int kif int it-tfal kibru iż-żmien itir, it-tnejn jiġbħuk l-aktar il-kbir. Għal dan lejl biss natik l-imħabba bis-sigħat, għal dan lejl biss intaffilek ix-xewqat, għal dan lejl biss ħobni int mingħajr għalfejn, għal dan lejl biss għax il-lejla b'xejn. Kif tidħol tabit aħmar twil tossok tal-ġobanazz, fl-intrata ssib gradenza kbira msakra bil-katnazz u fuqha gwarniċ magħdum bid-deb u l-iskultura u l-mara ta' ġo fih tistħajjilha jerġa' mill-pittura. Fid-dar tan-nanna salott antik motti bil-plastik format tek-tek fuq in-nar, grandfather clock li xiridoq ta' żurijiet id-dar u tliet tfal jilagħbu noli jistabbew fit-tellijiet li joħolqu il-portieri li jitula it-sit. Mid-dar tan-nanna xtara sem l-aħwa kontrattur u tella blok flettijiet armati fuq l-ultramodern u b'ħafna kumditajiet u dawk it-tlet tfal imqarba wara l-portieri